il-vot għandu konsegwenzi politiċi. U għal daqstant irrid inħabbar illi issa stess għadni kif impreżentajt mozzjoni ta' fiduċja fil-Gvern biex tiġi diskussa nhar it-tnejn illi ġejjin. Din kienet ir-reazzjoni tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi immedjatament wara r-riżultat tal-vot fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja f'Karm Mifsud Bonnici. Bil-Prim Ministru jgħid li jittama li l-vot jittieħed mill-aktar fis possibbli anke nhar it-tnejn stess. Lorenz Gonzi ddikjara li pajjiżna għandu bżonn stabilità politika. L-interess tal-pajjiż hija dejjem li jkollu stabilità. Fl-istess ħin iżda naqas milli jwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti jekk iħoss li għandu stabilità fil-Gvern. Qalbis li issa wieħed irid jistenna l-vot fuq il-mozzjoni ta' fiduċja fil-Gvern. Mistoqsi dwar l-assenza ta' żewġ deputati nazzjonalisti oħra, Jeffrey Pulicino Orlando u Jesmond Muljet, waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li kienet jindirizza, Gonzi qal li komunika ma' tnejn li huma bil-mobile għaliex kienu laħqu telqu mill-bini tal-Parlament. Kemm Pulicino Orlando u kif ukoll Muljet fil-ħin tal-konferenza tal-Prim Ministru deru barra il-bini tal-Parlament. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi saħaq li minkejja r-riżultat tal-vot xorta ma jbiddel xejn minn dak li qal dwar Karm Mifsud Bonnici. U jiena xett u ma nċaqlaq jew ma nbiddel jew ma nirtira ebda kelma waħda minn dak li qed jien. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet Lorenz Gonzi qal li Karm Mifsud Bonnici ippreżentalu ittra ta' riżenja u żied li kien ser ikun huwa li qed jassumi r-responsabilità tad-Dikasteri tal-Intern u tal-Kunsilli Lokali li kienu fidejn Karm Mifsud Bonnici. Fil-waqt li Tonio Borg ser jerġa' jkun Leader of the House. Kemm il-Prim Ministru kif ukoll Karm Mifsud Bonnici qalu li ma kinux sorpriżi bir-riżultat tal-vot.